Numru ta' avukati difensuri li qed jirrappreżentaw grupp ta' avukati u membru tal-Kumitat ta' Evalwazzjoni fil-każ tal-isptarijiet it-tlieta filgħodu argumentaw fil-qorti li l-inkjesta tal-Maġistrat Gabriella Vella għandha titneħħa peress li d-drittijiet tas-suspettati ma ġewx osservati. L-akkużati huma l-avukati Deborah N. Chappell, Kevin Dekwara, Kenneth Dekwara u Giancar Farrugia u l-membru tal-Bord tal-Aġġudikazzjoni Robert Borg. Dan ġara l-għada li fil-qorti wkoll brabta mal-kawża simili avukati difensuri qalu li jekk l-espert ewlieni Jeremy Harbinson jibqa' ma jixxiedx allura kien se jintalab li r-rapport tal-inkjesta tal-isptarijiet ikun iddikjarat inammissibbli. Issa l-avukat difensur Franco De Bono sostna li l-inkjesta għandha titneħħa kompletament mill-atti tal-każ u spjega li meta jinfetħu inkjesti fuq talba ta' individwi privati, is-suspettati skont il-liġi għandhom ċertu drittijiet li f'dan il-każ ġew miċħuda lill-akkużati. Intqal kif qabel ma tinfetaħ inkjesta l-persuna suspettata għandha dritt li tiġi informata, għandha dritt li tressaq risposta u meta l-Maġistrat jiddeċiedi li jibqa' għaddej bl-inkjesta, is-suspettat għandu wkoll dritt ta' appell minn tali deċiżjoni. Kull persuna li f'xi stadju ta' inkjesta ssir suspettata għandha wkoll tiġi informata u tingħata drittijiet tas-suspettati oriġinali. Iżda dan ma seħħx hawnhekk u fi kliem l-avukat ikkawża preġudizzju serju għall-akkużati. Għal dawn ir-raġunijiet intqal li l-akkużati sofrew ksur serju tad-drittijiet tagħhom u għalhekk l-inkjesta għandha titneħħa mir-records tal-każ. L-avukati difensuri Arter Azzopardi, Stefano Filletti, Jonathan Thompson u Ezekiel Bsajla qablu ma' din it-talba. Il-prosekuturi mill-Uffiċċju tal-Avukati Ġenerali oġġezzjonaw għal dan. Aktar kmieni fil-proċeduri ta' tlieta l-prosekuturi informaw lil qorti li kienu qed jerġgħu jitolbu biex l-espert tal-qorti Jeremy Harbinson jixhed dwar is-sejbiet tiegħu fl-inkjesta iżda mhux b'mod fiżiku. F'dan ir-rigward Dr. De Bono talab lill-prosekuzzjoni biex tiġġustifika t-talba tagħha peress li dan mhux il-mod normali kif jissejħu x-xhieda li s-soltu jinstemaw fiżikament fl-awla tal-qorti.